terġa' tiftaħ l-iskema ta' investiment ta' bord bastimenti tas-sajd biex tkompli ssaħħaħ is-settur. L-iskema hija ffinanzjata mill-Fond Ewropew għall-Affarijiet Marittimi, s-Sajt u l-Akwakultura. Għandha lan li tgħin lis-sajjieda Maltin u Għawċin jimmodernizzaw il-bastimenti tagħhom, itejbu sigurtà abbord, iżidu l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija u jkomplu jagħmlu s-settur aktar sostenibbli u kompetittiv. Il-Ministru għall-Agrikoltura, Sajt u Provista tal-Ikel Anton Refalo għall il-Gvern se jkompli jkun viċin is-sajjieda u jappoġġhom b'investimenti konkreti li jwiġbu għal ħtiġijiet tagħhom. Ħabbar ukoll li għall-ewwel żewġ sejħiet applikaw mhux anqas minn 71 applikant u ġew approvati 63. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej kis għat-sopparditanti għall il-Fondi Ewropej huma għodda kruċjali biex isostnu s-setturi tradizzjonali tagħna u jbidlu l-isfidi f'opportunitajiet. Din partikolari għal il-Ministru għat-sopparditanti tagħti lis-sajjieda opportunità li jkomplu jimmodernizzaw il-bastimenti tagħhom, itejbu l-kundizzjonijiet tax-xogħol u jżidu l-effiċjenza tal-operat tagħhom. Is-sejħa hija miftuħa għal sajjieda li għandhom liċenzja MFA jew MFB u tappoġġja investimenti li jkomplu jsaħħu il-modernizzazzjoni, s-sostenibilità u l-kompetittività tal-flotta tas-sajt Maltija u Għawċija. L-applikazzjonijiet jibqgħu miftuħa sa 30 ta' Settembru li ġej.